F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Barocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. Sera, fil-Malta u fil-Lesqallija. Wasalna. Isma' għajim ta' kmini dal-għodu għallura. Le, fil-verita xorta more or less l-istess ħin tas-soltu, imma s-soltu jiswa l-ħabta tal-5:30 nibda l-ġurnata tiegħi. Jibdak, doqqa kmini żveljarin. Żveljarin tiegħi dejjem kmini, nilħaq nagħmel ħafna affarijiet qabel, allura nilħaq nippjana l-ġurnata biex imbagħad meta semmi ma jkollix ħafna ġen fuq xulxin. Isma' għal dil-mawra ta' prime time. Il-bagalja għamilnija fl-aħħar minuta, waħda minn dawk li taħseb kmini, tipprepara kollu. Le, ta' jiena dejjem naħseb kmini, jiena dejjem nħobbu li kolli kollox organizzat u kollox pjanat. U dib-darba terġa' kelli iktar naħseb kmini għax kelli daqsxejn a busy week. Jaqgħu ħabba l-proġett tal-Figolli. Proġett tal-Figolli. Ilek toħlom imma dal-proġett. Dan il-proġett li nixtieq nagħmlu ħafna, ovvjament kemm li kelli żemm kont qed nkun biżi ħafna, speċjalment fl-ewwel sena ma stajtx nagħmilha. U fl-aħħar nixxieli li nagħmilha u ħanqasmu dawn il-figolli kits għat-tfal ħalli għannu ma jitalmu kif sew jiddekoraw il-figolli mal-familja u jew mal-ġenituri tagħhom. U fl-istess ħin ovvjament qegħdin nagħmlu xi ħaġa għal ġbir ta' fondi għal good causes li f'dan il-każ ħajmorru il-flus li ħajnġabru ħajmorru kollha l-Puttino. Sera, inti titkellem bit-Taljan? Nifhmu, imma ma nitkellmux. Però l-ewwel vjaġġ li qatt tagħmilt mingħajr il-ġenituri kien għall-Italja. L-ewwel vjaġġ iva, kien għall-Italja. Dak kien meta mort Miss Italja nel Mondo? Miss Italja nel Mondo kien daqsxejn ta' transition of identity, literally. Għax kien f'perjodu fejn, ovvjament, I needed to step out there, imma fl-istess ħin kont vera homesick. Il-mamma qalt li veru kont homesick. Ħafna, ġifieri dak iż-żmien għalkemm kont imdorrija nkun ġifieri waħdi nagħmel il-fashion shows u affarijiet hekk. Ovvjament Claudia kienet tkun magħna wkoll, però li ġralna kien Miss Italja nel Mondo literalment ta' fawna ġo hotel. U ma stajtu tkellmu lil ħadd? Ma stajna nkellmu lil ħadd, ma kellniex mobiles jgħidulna huma fiex irridu nqumu, fiex irridu naħasslu, fiex irridu nagħmlu kollox. Niftakar kont ħattalija ħafna. Jien iħobb xagħri dejjem hekk, dejjem twil, dejjem niżel u rridu bil-forsi ġbduli xagħri. U vera kont ħattalija fuqha u vera kont ħatta kbira dak iż-żmien hekk kont naħsibha. Isma' kważi iskom tal-ikirix kontu ma tistgħu tkellmu lil ħadd tikellim meta? Propja. Allura mbagħad kienu konna l-visitation hours, literally hours. Kienu jiġu ftit 5 minutes. U kull darba li konna nara l-mami jien kont ninfaq nikbi. Lura fuq is-suġġett tal-bagalja. Kieku dal-vjaġġ sar 10 snin ilu, l-affarijiet ta' ġol bagalja, l-affarijiet li kont iġib miegħek kienu jkunu kompletament differenti minnu. Biex 10 snin ilu kont għadni b'dik il-mentalità li dejjem ikun bit-takuna, dejjem xajri bil-nokli perfett, dejjem bil-make-up bleżad bla eyelashes hemmhekk. Illum il-ġurnata adattajt tal-one il-ħajja tiegħi kif inhi u I actually managed to kind of feel good being my real self li hija persuna relaxed, bil-jeans, bil-Converse.
jisu il-ħajja tiegħi ta' kuljum. U meta s-sifer jirnexxielek iżomm mal-fitness routine? Iva, normalment speċjalment meta nsifer ma' Claudia pereżempju, naqbdu mmorru run, jew inkella nipprova nara li l-hotels li ħankunu fihom ikollhom imqarġem ħalli ma jkunx attrezzat to the full. U naraw il-fejn nista' nagħmel pereżempju naqra bodyweight exercises u normalment ukoll nżomm daqsxejn resistance band miegħi. Però smani qegħdin sqallija, aranċina ħanieħduha. Żgur. Xi spritz neħduh Naqra ukoll. bilanċ. Ta' tzambejt ma ngħidulix le. Diva Cannolo jew naqqa xi kassata Siċiljana. hemmhekk jiena mbagħad hemmhekk you hit the spot. Hello. Allura xi tgħid kieku kellna insibu bajja hekk sabiħa li mhux diffiċli hawnhekk. Nieqfu nagħmlu workout u letteralment naħarqu l-kaloriji qabel ma nikluhom. Ma taħdimx bl-eżat? Eżatt, teknikament ma taħdimx hekk, imma Ma idea tajba. Ħamuru naqfa żejra ta' riklami kif niġu lura, ħanaraw naqra workout, traveling workouts konsera. Huwa fatt magħruf li l-klieb meta jixxieħu mentalment ma jibqgħux svelti. L-abilità tagħhom ta' kif jaħsbu tibda tinbidel. Normalment il-imġiba tibda ssir viżibbli mill-età ta' 7 snin. ċertu esperti qablu dan mal-kundizzjoni tad-dimensja fl-umani. Bħala sidien, irridu l-aħjar għall-klieb tagħna u rridu ngħinuhom jixxieħu kemm jista' jkun bl-aħjar mod. Purina Pro Plan għandhom firxa ta' prodotti li jistgħu jgħinu lill-klieb tagħna iħossuhom aħjar. Dawn il-prodotti tal-ikel tal-klieb huma sostnuti mix-xjenza u jinkludu nutrienti u xaħmijiet veġetali li jistimulaw il-moħħ u jgħinu l-moħħ jiffunzjona aħjar. Jekk trid tkun taf aktar, staqsi lil tal-pet shop jew lill-veterinarju tiegħek. Jew inkella għamel kuntatt miegħi permezz ta' Facebook għal iktar informazzjoni. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Baroness is a low in fat, lactose free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Tile and Style, the Tile Center at Birkirkara Bypass. Follow us on Facebook. Ready cooking cream, long life, unforgettable magical taste. Cucina Toro, your kitchen assistant. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work, the delicious dinners, life's sweetest moments, life's big changes, and when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Biex s-sibbajja fejn tagħmel naqra workouts għalija mhux diffiċli, għax soqna ħames Għandna minuti. daqsxejn fejn, eżatt. U dik hija li tieħu miegħek kull fejn tmur. Eżatt, mela din hija resistance band. L-idea tagħha hija ovvjament ma sax indaħħal dumbbell ġol-bagalja. Għax ikun nista' ma nkella ma jkollix biżejjed weight biex nitfa' jekk imorru shopping jew xi ħaġa. Fil-kassana li ġejna bil-katamaran stajna ġibnihom Eżatt, għalhekk dik id-dumbbell. biex iġġorrom Għara, ġejjin, bid-dumbbell. u ġie. Allora jien nagħmel għandu resistance band. Il-resistance band basically kull ma nagħmlu normalment huwa jekk pereżempju ħanamlu xi exercises fuq is-saqaj, indaħluha minn taħt u nagħmluha f'saqajna
u awtomatikament inti ħatamel ir-resistenza kontrija so ħataħdem il-muscle sort of. Ħajjagħmel naqra iktar effett. Iġbri għal-workout tagħna ħanużaw għallum? Għal-workout tagħna tal-lum jien għandi daqsxejn logħba speċjali għalik. Għaliex? Inti kif għandek kif li inti l-logħba tiegħek? Kontra 30 sekonda? Kontra 30 sekonda, ma il-kontra 30 sekonda tiegħek tkun daqsxejn differenti. Aha. Il-kontra 30 sekonda tiegħek tkun hekk. Jien ħansaqsik setta mistoqsijiet. Aha. Għal kull mistoqsija li ħaġġib ħażina, għandek xejn kastig differenti, ma dak ma tkun tafu wara. Aha. Mela tlaqna l-ħin jitlaq issa. Talini hija l-belt kapitali ta' dan il-pajjiż. Tallinn. Latvja? Le, ħażina. F'liema sena twilet il-kantant tal-pop Bruno Mars. 1983? Ħażina. X'għandek ġej għalik? Din hija l-akbar pjaneta fis-sistema solari tagħna. Mars? Ħażina! Malta kemm sena għamlet maħkuma mill-Franċiżi. Ma nafx l-iskada l-ħin, ġveri ġibt erba' ħżiena, niġib dal-każ. Mela, li għandek erba' ħżiena, ħatamel erba' burpees. Erba' burpees? All right, tlaqna, wieħed, nej. Full body malajt, ejja, 1. 2. Rek il-fuq. All right. 3. L-aħħar waħda, 4. Proset. Lessa kontra 30 sekonda? Le, ħallik baqalna 2 oħra. Round 2. Just il-warm-up mela kien. Warm-up bissatu. Round 2. Ħanaraw x'għandna. U l-ħin jitlaq issa. Eledin kien ħallil, veru jew fals? Eledin kien ħallil. Bravo. Punto basta. Jekk jiet quddiem il-post storiku tat-Taj Mahal, f'liema belt tinsab? New Delhi? No, ħażina. Min kien l-aħħar gramastru li gverna Malta? La Vallette. Mullem. Annimal domestiku meqjus bħala l-ikbar ħabib tal-bnidem. Il-kelb, il-kelb. Okej, ejja. Skada l-ħin waħda bis-tajba. Mela għandek 3 ħżien oħra. 3. Okej, mela ħnamlu naqra squat u kick. 1. 2. Għadġilna l-kamera. Ejja, sekki uħra, xissala bdejna, il-ħin jitlaq issa. Min huwa poeta nazzjonali Malti. Duncan Msajla. Ejja. Whitline jiċċelebra l-festa ta' dan il-qaddisa. Sant'Anna. Proset. F'liema sena seħħu l-attakki fuq il-World Trade Center. 2011? Le, qabel. 2004? 2011? Le, ħażina, ok. Għadda iktar ħażina. Ponte Vecchio jinsab f'din il-belt Taljana. Ponte Vecchio, Firenze. Le, Ruma. Firenze, bomba. Villaġġ f'Malta magħrufa s-sajjieda. Għarsa xlok? Kelli 14 lapis u xtrajt 17 oħra. Kemm għandi kollox? Issa kellek kemm kellek labsijiet għax skada l-ħin. Tajjeb biex tri kemm trid labsiet, skada l-ħin, kemm ġebt iżejna. Waħda biss għandi. X'irrid nagħmel issa? Nagħmlu naqra fair body issa. Aha. Imma mhux waħda, x'waħda mhux ħatara effettu. Għamel 5 push-ups. All right, tajjeb, ejja tlaqna. 1, 2, 3, issa. Meli għaf emmek, għetna rok tamra wis malajr. Issa ħanamlu bit wahda. Wahda. U t-tamel 10. Naraw li għett t-ċitja. Aħjar ma namlu xej. Daqsek, zarmajna. Jina sabħaqna spritz. Wara dal-workout. Spritz time. Daqsek, għalina spritz time, għalikom time out. Niltaqgħu għada, ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Sata Rona at Continental Cars. Esprit.
Barocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Prime Time jirringrazzja lil Virtu Ferries. Go for it. Esprit. United Colors of Benetton. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.